Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli ħabbar li se ssir riġenerazzjoni ta' ġnien l-Indipendenza f'Birża Buġa. Dan se jsir b'investiment ta' 200,000 euro u se joffri aċċessibilità lil persuni b'diżabilità, se jassigura effiċjenza fl-użu tar-riżorsi u se jipprovdi kenn lil min iżuru. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li lan tal-proġett hu li joffri aktar spazji miftuħa madwar il-pajjiż fejn in-nies ikunu jistgħu jirrilassaw f'ambjent sikur u sostenibbli. Qegħdin naraw li nkunu qegħdin noffru spazju li huwa aċċessibbli għal persuni b'diżabilità fejn qegħdin nagħtu importanza lill-effiċjenza tal-enerġija u anki l-użu tal-ħażna tal-ilma li hawn f'dan il-ġnien, fl-istess ħin li nkunu qegħdin nużaw l-iktar materjal sostenibbli. L-Aġent Sindku ta' Birża Buġa qal illi l-Kunsill laqa' din l-aħbar hekk kif il-ġnien issa jista' jitgawda mir-residenti. Proġetti bħal dawn upgrades ta' ġonna fil-komunitajiet tagħna huma importanti immens. Bħala Kunsill flimkien mal-Ministeru għall-Enerġija qegħdin naraw investimenti oħra fil-lokalità ta' Birża Buġa fejn ir-residenti tagħna se jkollhom post u upgrade ta' post ġnien fil-qalba tal-komunità biex kun jista' jitgawda wkoll mir-residenti tagħna. Dan il-proġett se jsir minn Parks Malta u se jkun mifrux fuq 3 snin u se jsir fażijiet differenti. Fl-ewwel fażi Parks Malta se tirrestawra l-istruttura tal-ilma u l-ħitan u se jitħawlu diversi siġar u arbuxelli. Fit-tieni u t-tielet fażijiet se jsiru tibdiliet meħtieġa fil-pavimentar u se jiġu installati aktar dwal u bankijiet ġodda.